Il-fatti juru li l-Partit Nazzjonalista m'għandux kredibilità meta jitkellem dwar l-ekonomija u inqas meta jiġi biex jagħmel kritika dwar it-direttiva tal-ITS li għadha kemm iddaħlet fl-Unjoni Ewropea b'taxxa marbuta ma' tbaħħir tal-vapuri tal-merkanzija. Dan ingħad mill-Partit Laburista f'reazzjoni għal stqarrija ftit qabel mill-Partit Nazzjonalista li stqar li din kienet xi frott ta' inkompetenza u arroganza tal-Gvern immexx mill-Prim Ministru Roberta Bela. Minkejja dan l-istess direttiva kienet deskritta bħala storika u kruċjali minħat li fil-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola xhieda tal-qasma li hemm fil-Partit Nazzjonalista fejn min jgħid mod u min jgħid ieħor. Il-Partit Laburista żied jgħid li hu jibqa' l-uniku soluzzjoni biex ikun hemm rimedji għall-ekonomija Maltija anke biex tineleb din l-isfida wkoll. Żied jinnota li l-Oppożizzjoni reġa' tgħażlet li tkun partiġjana biex tiskorja punti politiċi minflok tissalvagwardja l-interess nazzjonali u bekk urid li dejjem kienet fuq in-naħa tal-awsterità. L-istess dwar kif qed tagħmel dwar din id-direttiva Ewropea li tapplika għal kull stat membru billi f'Malta tattakka l-Gvern u fi Brussell tiddeskrivija bħala leġiżlazzjoni storika. M'hemmx ebda dubju li ffaċċjat bi sfida, Gvern Laburista jibqa' jaħdem favur in-negozju u l-familji Maltin u Għawċin u jibqa' kommess jaħdem mill-qrib mal-imsieħba soċjali dwar kwalunkwe sfida li jiffaċċja l-poplu Għawċi u Malti filwaqt li bil-fatti se jkompli implementa il-baġit li ħabbar is-sena l-oħra bl-aqwa għajnuniet lill-pensjonanti, il-familji u n-negozji, temm jgħid il-Partit Laburista.